L-istudenti tal-Istitut tal-Istudji Turistiċi qed jagħmlu 260 figolla għalan nobli biex jingħataw lill-pazjenti bis-sfidi tas-saħħa mentali. Dan bħala parti minn kollaborazzjoni bl-isem ta' Baking Bridges Nourishing Minds and Hearts. Flimkien ma' Servizzi Nazzjonali għas-Saħħa Mentali l-istudenti qed jikkontribwixxu b'mod attiv għal ħarsien soċjali u jitalmu dwar l-altruiżmu. L-istudenti qed jagħtu l-260 figolla lil pazjenti tal-Isptar Monte Carmeli qabel l-Għid il-Kbir. L-istudenti u l-letturi se jippreparaw ukoll ħlowwiet staġjonali għal pazjenti fil-festi tal-Milied, l-ewwel tas-sena, il-Karnival u festi oħra. Il-kapijiet eżekuttivi tas-Servizzi Nazzjonali għas-Saħħa Mentali u l-ITS Rozjen Camilleri u Pierre Fenek qalu li din il-kollaborazzjoni se tgħin lill-istudenti fil-kċina u taħseb f'dawk li jkunu għaddejjin minn mumenti diffiċli. Se ngħinu billi aħna nissapportjaw lill-ITS f'dak kollu li jkollhom bżonn min-naħa ta' servizzi li nistgħu nofru aħna min-naħa ta' saħħa mentali biex nissapportjaw kemm lill-istudenti u anke lill-għalliema b'dak li jkollhom bżonn. Sfortunatament każijiet fejn studenti jkollhom bżonn l-għajnuna huma u peress li aħna bħala ITS m'għandniex dik l-expertise se jkunu qegħdin jgħinuna billi jipprovdu dawk l-expertise neċessarji. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għat-Turiżmu Ian Borg qal li din l-inizjattiva tirrifletti l-impenn tal-Gvern li jpoġġi l-benessri fiċ-ċentru tal-edukazzjoni u tal-ħajja komunitarja. Il-Ministru Ġewwetjana Bela qal li din il-kollaborazzjoni tfisser aktar solidarjetà u apprezzament għal persuni li jkunu għaddejjin minn sfidi ta' saħħa mentali.